Diversi atleti u sportivi Maltin għandhom ħolma li jirrappreżentaw il-bandira bajda u ħamra f'kompetizzjonijiet internazzjonali, aspirazzjoni li jaħdmu lejlu nara liha. Minħabba din l-aspirazzjoni jispiċċaw jaffaċċjaw spiżi kbar biex iwettqu din il-ħolma. Kien għalhekk li l-Gvern qassam is-somma ta' aktar minn 1,600,000 euro l-assoċjazzjonijiet u għaqdiet sportivi sabiex l-atleti u sportivi jippreżentaw lil pajjiżna f'kompetizzjonijiet u impenji internazzjonali. B'din l-għajnuna l-assoċjazzjonijiet u għaqdiet sportivi ikunu f'pożizzjoni aħjar biex l-atleti u sportivi fid-diversi disċiplini li rappreżentaw ikunu jistgħu jieħdu sehem u wkoll jipparteċipaw f'avvenimenti sportivi internazzjonali. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar qal li l-entità għandha diversi inizjattivi u skemi li permezz tagħhom dan is-settur qed jingħata għajnuna u enfasizza li din il-ħidma se tkompli titkattar fis-snin li ġejjin. Il-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima għal il-Gvern huwa kommess li jkabbar is-settur sportiv sabiex l-atleti u l-sportivi ikunu jistgħu jipprattikaw id-disċiplina sportiva tagħhom fora internazzjonali.